Alleluia, alleluia, alleluia. Tama awia filmulei, umilei au sema laita tiei. Et li fomi ani atida, ani atati firli la latana. Alleluia, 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 alleluia. مولاي كم انت كبير مولاي كم انت كبير مولاي كم كبير مولاي جراتي مولاي جراتي فلسين رايكي كم انت كبير مولاي كم انت كبير ما يستوز Majestus, majestus. Sir, fidei, gallina, amen minne da piosco, miset haila da polo da mentia, il nesta collos nel acollos, amen mir bisere da fia che sa fia, per la mia colla fia, manisce in attarone, Fedei che ne taroni, nati le crema papo alla calvi, ascine un popo molen, quale che fosse figa, ne nate di vene scelile, mentre la terra che le caro, obbedenza a la terra, ascendi in messiri. Ah, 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 ah
jagħmel il-mobile silent. Kulħadd jagħmel l-intenzjoni personali tiegħu għal dan ir-rosarju. U ningħaqdu ma' Marija flimkien mal-Knisja u nitolbu t-talba tar-rosarju. Bl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispirtu Santu. Amen. Missierna li inti f'ismewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int hekk fis-sema u hekk da fl-art. Alla tagħna, ismek tal-tagħna, eħli sejna u wieqaf magħna. Gloria lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu li twielet għalina, li tkun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna d-dubitna, ħarisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn l-aktar il-ħnina tiegħek. Se nimmeditaw flimkien il-misteri tal-Glorja. L-ewwel misteru tal-Glorja, meta Sidna Ġesu rebaħ il-mewt u qam mill-imwiet. Jien niġi hawn quddiemek biex nagħni għanjali, tifhiru imaniti, rattarrit nati, intajtni ħajja monija. Mimlija mħabba għali, u issa irrid nagħni, kull tifhir irrid nagħtik. Int missier il-ħolin kollu, il-ħaruf tal-alħaj. Int li qom minn bejn imwiet, qabar vojt ħallejt fis-skin. Tajt ħelsin lill-poplu tiegħek, fl-imħabba maqudin, u miegħek nimxi rrid. Tul ħajti lejlu na. Ejja Spirtu Qaddis, ejja permess tal-interġessjoni qawwija tal-qalb immakulata ta' Marija. Meta ġibt Marija ta' Magdala, Marija mġagbu u Salome, xtraw xi fwejjaħ biex imorru jidilkuh bihom. U kmieni ħafna fl-ewwel jum tal-ġimgħa, kif tellet ix-xemx marru ħdejn il-qabar. Min se jgerbinna l-ġebla mad-daħla tal-qabar? Hekk bdew jgħidu bejniethom. U raw sażuh bil-qiegħda fuq in-naħa tal-lemin u nħassdu. Iżdu qalilhom tinħassdux u qam mhux jetgħu. Missierna li inti f'ismewiet. Jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int hekk fis-sema u hekk da fl-art. Snima li kvalija bi grazzi l-Imlija, il-mulej jiwa mija. Imbirka inti fost il-nisa, u birk il-frod ta' ġuftijak ġisma. Is-slima lik Marija bi grazzi l-Mimlija. Il-mulejwa mija. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak ġisma. Is-slima lik Marija bi grazzi l-Mimlija. Il-mulejwa mija. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak ġisma. Is-slima lik Marija bi grazzi l-Mimlija. Il-mulejwa mija. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak ġisma. Is-slima lik Marija bi grazzi l-Mimlija. Il-mulejwa mija. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak ġisma. Is-slima lik Marija bi grazzi l-Mimlija. Il-mulejwa mija. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott
ta' ġuftija ġesu. Għati jisa Marija u maħna jutla palina minnibri, issa fissijata l-naftana għamme. Isli marik Marija bi grazzi t-femlija, il-mulej u għamija, il-birka inti fosti n-nisa, u birka il-frott ta' ġuftija ġesu. Għati jisa Marija u maħna jutla palina minnibri, issa fissijata l-naftana għamme. Isli marik Marija bi grazzi t-femlija, il-mulej u għamija, Il-birka inti fosti n-nisa, u birka il-frott ta' ġuftija ġifu. Għadisa għalli u għalli u għalli na bidibi, s-sessa u s-sija ta' għantana għamil. Isli marik marija bi grazzi ġifu. Il-mulej u għamija. Il-birka inti fosti n-nisa, u birka il-frott ta' ġuftija ġifu. Għadisa għalli u għalli u għalli na bidibi, s-sessa u s-sija ta' għantana għamil. Isli marik marija bi grazzi bimlija. Il-mulej u għamija, il-birka inti fosti n-nisa, u birek il-frott ta' ġuftija ġifu. Gloria mbissiru li ben u l-Spiritu Sant. Kif kim il-bidu issa u dejjem, ibqa dejjem, ta' dejjem, amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna, għalik jisma tal-btana, ġessu li twila tal-ina rritikum bnidem bħanna. O Ġesu tiegħi għaffrinna d-nubitna, ħarrisna min-nar tal-infern, u lċenna l-irwieħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tieni misteru tal-Glorja jfakkarna f'Ġesu meta tela s-sema. Kif kienu miġbura fl-imkien fuq il-għolja msejħa taż-żebbuġ, staqsew. Mulej, u dan iż-żmien li fih inti se terġa' twaqqaf is-saltna ta' Iżrael? U weġibom, miex bitċa taqom li tkunu tafu l-waqt u zmin u li l-missirazel bis-seta tiju. Imma meta jiġi fuqkom l-Spiritu Santu, intom tirċivu l-qawwa u tkunu xhieda tiegħi f'Ġerusalem, fil-Ludija u fis-Samarija kollha, satru fl-art. Wara li għal dan huma jħarsu leħ, ġi meħud il-fuq u sħaba ħaditulhom minn quddiem għajnihom. Waqt li kienu bajnejhom fis-sema jħarsu li jħsejjer f'daqqa waħda deru ħdejhom żewġ irġiel libsin l-abjad u qalulhom irġiel tal-Galilea x'intom tħarsu lejn is-sema? Dan Ġesu li kien meħud minn magħkom lejn is-sema qatt jerġa' jiġi kif rajtuh ħsejjer. Il-kelma tal-mulej. Inti li dejjem taħmar Fis-sebħ ta' jum bl-atmim, fid-lam tal-lejl ħarrisna, xerreġġo qlubna slim. Ejja Spiritu Qaddis, ejja permezz tal-interġessjoni qawwija tal-qalb immakulata ta' Marija, l-arusa l-maħbuba tiegħek. Missierna li inti fis-smewit, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int. Hekk fis-sema u hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina għaffrinna dbi. Għamma l-afru l-ħati għalina l-ħanni x-fitax. Isla għan nista' għatina. Isli marik Marija, bi grazzi t-femlija, il-mulej u għamija, il-birka jenti fost il-nisa, u birek il-frott ta' ġuftija ġisma. Għadisa Marija, għalina għalina Isli marik Marija, bi grazzi t-femlija, il-mulej u għamija, il-birka inti fost il-nisa, u birk il-frott ta' ġuftija ġibu. Għadisa Marija, għalina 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 Ta' ġuftija ġesu. Għadisa Marija u għalli ta' palina bidibi, issa fissija tal-naftana għamil. Isli marik Marija bi grazzi t-femlija, il-mulej u għamija, il-birka inti fost il-nisa, u birek il-frott ta' ġuftija ġesu. Għadisa Marija u għalli ta' palina bidibi, issa fissija tal-naftana għamil. Isli marik Marija bi grazzi t-femlija, il-mulej u għamija, Il-birka inti fost il-nisa, u birek il-frott
tal-ġuftija l-ġesu. Għadisa Marija u Malla, tal-palina mit-ibin, il-sawfissija tal-lontana. Isli Marik Marija, bi grazzi d-Bimlija, il-mulej u għamija. Il-birka jinti fost il-lisa, u birek il-frott tal-ġuftija l-ġesu. Għadisa Marija u Malla, tal-palina mit-ibin, il-sawfissija tal-lontana, amen. Isli Marik Marija, bi grazzi d-Bimlija, il-mulej u għamija. Il-birka jinti fost il-lisa, u birek il-frott tal-ġuftija l-ġesu. Għadisa Marija u Malla, tal-palina mit-ibin, Isri Marik Marija bi grazzi d-Bimlija, il-mulej u għamijak. Il-birka jinti fost il-nisa, u birek il-frott tal-ġuftija l-ġesu. Għadisa Marija u Malla, tal-palina mit-ibin, Isri Marik Marija bi grazzi d-Bimlija, il-mulej u għamijak. Il-birka jinti fost il-nisa, u birek il-frott tal-ġuftija l-ġesu. Għadisa Marija u Malla, tal-palina Isri Marik Marija bi grazzi d-Bimlija, il-mulej u għamijak. Il-birka jinti fost il-nisa, u birek il-frott tal-ġuftija l-ġesu. Isri Marija u Malla, tal-palina mit-ibin, Gloria al-Messi u l-Ben u l-Spiritu Santo. Marija Santissima, u lina l-intijomna, għalik jisma tal-btana, ġessu li twilet għalina rritkom b'nidem bħalna. O ġessu tijie, jaffrinna d-nubitna, ħarisna minn-nar tal-infern. L-irwih kolla, speċjalment dawk li għandhom bżon l-ħnina tijek. It-tielet misteru tal-Gloria jfakkarna, meta sitna ġessu, bat l-Spiritu Santu fuq l-Apostli tijom. Ek kif Alla l-imbirek kien nefaħ in-nifs tiegħu fuq il-bniedem biex jieħu l-ħajja u kif il-profeta Eżekjel ra wiet mimli Adam niexef. U Alla l-imbirek nefaħ fuq dan l-Adam in-nifs tiegħu biex dawn l-Adam ħadu r-ruħ, ek issa fuq dawn id-dixxipli mbeżżajn bil-bibien magħluqa Ġesu nefaħ l-Ispirtu qaddis tiegħu sabiex jagħtihom il-ħajja u l-qawwa. Li huma tant kellhom bżonn biex ikomplu l-missjoni li Ġesu kien fdalhom f'idejhom. Inħoss l-Ispirtu li saq lejja biex jeħlisni mill-irbin fuq l-inxif bħal xmara d-dejja Joħloq fija bniedem ġdid. Ejja Spirtu Qaddis, ejja permezz tal-interġessjoni qawwija tal-qalb immakulata ta' Marija, l-arusa l-maħbuba tiegħek. Missierna li inti f'ismewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int hekk fis-sema. U għek da fl-art. Għalma laħfru mil-minu ħati għalina, nad-daħanix, t-ġrib, t-għadisna, mikulden jammen. Snim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija. Il-mulej miegħek, imbirka jint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, ġesu. Għadisa Marija, għalla tal-palina mit-imbin, Snim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija. Il-mulej miegħek, Imbirka jint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Għadisa Marija, għalla tal-palina mit-imbin, Snim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbirka jint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Għadisa Marija, għalla tal-palina mit-imbin, is-sawfissija tal-lontana, amen. Snim għalik, Marija. Bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbirka jint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Għadisa Marija u Malla, tal-palina mit-imbin, is-sawfissija tal-lontana. Snim għalik, Marija. Bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbirka jint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Għadisa Marija u Malla, tal-palina mit-imbin, is-sawfissija tal-lontana. Snim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija,
il-mulej mija. Imbirka jint fost il-nisa. Imbirak il-frott tal-ġuftijak ġessu. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija. Il-mulej mijak. Imbirka jint fost il-nisa. Imbirak il-frott tal-ġuftijak ġessu. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija. Il-mulej mijak. Imbirka jint fost il-nisa. Imbirak il-frott tal-ġuftijak ġessu. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija. Il-mulej mijak. Imbirka jint fost il-nisa. Imbirak il-frott tal-ġuftijak ġessu. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija. Il-mulej mijak. Imbirka jint fost il-nisa. Imbirak il-frott tal-ġuftijak ġessu. Gloria lil-Missier, lil-Liben u l-Spiritu Santo. Marija Santissima, urina l-inti omna, għalik jisma tal-btana, ġesu li twile tal-ina, ritukum b'nidem bħanna. O ġesu tijie, aħfrinna d-nubitna, ħarisna min-nar tal-infern, kulċenna l-irwih kolla, speċjalment daw li għandhom bżonn il-ħnina tijek. Ir-raba misteru tal-Gloria, ifakkarna f'Marija, meta ġiet imtella s-sema, bir-ruħ, u bil-ġisem. Slim għalik, o Sinjura Qaddisa, u Sultana Om Qaddisa ta' Alla, Marija Verġni, li sirt Knisja, mażula minn Alla l-Missier l-aktar qaddis tas-sema, li konsagrak flimkien ma' ibnu l-Aziz, u l-aktar qaddis, u ma' l-Ispirtu Santu, id-difensur. Fik kienem, u hemm, u jibqa' jkun hemm il-milja kollha tal-grazzja ta' kulġid. Slim għalik palazz tiegħu, slim għalik tabernaklu tiegħu, slim għalik dar tiegħu, slim għalik il-biss tiegħu, slim għalik għaddejja tiegħu, slim għalik omm tiegħu. Fil-waqt li qrajna din it-talba ta' San Franġisk ta' Assisi lill-Imqazza Verġni Marija. Jinxtaqt inkompli li min isib il-Madonna minn ħobba u jqima u għata bil-ħaq ħini għaliex isib il-ħajja u jikseb minn Alla is-salvazzjoni ta' dejjem. Amen. Ejja Spirtu Qaddis, ejja permess tal-interċessjoni qawwija tal-qalb immakulata ta' Marija. Ġejt quddiemek nitlob, qalbi kollha tama fik, f'dan il-jum ta' sabiħ, imħabb tirrid nagħtik. Ave Marija, grazia plena, Dominus tecum, benedicta tu. Missirna li jinti fis-smewiet jitqaddes ismek. Tiġi saltnatek ikolli trid intek fis-semek da fl-art. Minnuħa tiegħek għalina, la taħannix fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbir kinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Jesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbirka jinti fost il-nisa, imbirak il-frott tal-ġuf tijak. Qaddisa Marija, għalla tal-talina mit-tibdi, issaf il-sija tal-nawtana, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka jinti fost il-nisa, imbirak il-frott tal-ġuf tijak. Qaddisa Marija, għalla tal-talina mit-tibdi, issaf il-sija tal-nawtana, amen. Slim
Qima lik Marija bil-grazzja mimlija l-molej mija kien birkinti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tijak jisu. Għadisa Marija għalla t-tabalina miġibbi. Issa u fissija t-tabalina. Qima lik Marija bil-grazzja mimlija l-molej mija kien birkinti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tijak jisu. Għadisa Marija għalla t-tabalina miġibbi. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-molej mija kien birkinti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tijak ġesu. Qadisa Marija Malta Tobalina Mitibbi. Issa u fissija tal-Qur'an. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-molej mija kien birkinti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tijak ġesu. Qadisa Marija Malta Tobalina Mitibbi. Issa u fissija tal-Qur'an. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-molej mija kien birkinti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tijak ġesu. Qadisa Marija Malta Tobalina Mitibbi. Issa u fissija tal-Qur'an. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-molej mija kien birkinti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tijak ġesu. Qadisa Marija Malta Tobalina Mitibbi. Issa u fissija tal-Qur'an. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-molej mija kien birkinti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tijak ġesu. Qadisa Marija Malta Tobalina Mitibbi. Issa u fissija tal-Qur'an. Għarrisna mill-nar tal-infern. U l-ġenna l-irriħ kolla speċjal minn dawk li għandhom bżonn il-ħnina tiegħek. Il-ħames u l-aħħar misteru tal-Glorja jfakkarna f'Marija meta ġiet inkurunata reġina tat-Trinità Qaddisa. Marija sa mill-ewwel mument tal-eżistenza tagħha mhux biss kienet mingħajr ebda teba ta' ġnub oriġinali, iżda wkoll ruha kienet imdawla bid-dawl sabiħ tal-grazzja u tal-qdusija tal-Alla. Marija kienet dejjem sa mill-bidunet ta' ħajjitha li msejħa il-mimlija bil-grazzja, kollha kemm hi sabiħa u safja, għalhekk tissejjaħ l-Immakulata. O Ġesu għatini qalbek biex inħobb il-Madonna kif ħabbejtha int. Ejja Spirtu Qaddis, ejja permezz tal-interċessjoni qawwija tal-Qalb Immakulata Marija la Rosa maħbuba tiegħek. Isma' Alanja Sidna Marija Ilanja Helwa Tan al-Maltin Lan jarit disġet min nisaqlija un stemet tidwi beluf tasnin aziza obna sitna Marija bid-dawl hennina tibnet Ġesu aziza obna sitna Marija Missirna li jinti fismawit, jitqmek tiġi saltnatek, ikun li trit int, ek fissema u ek da fl-art. Isriba li kmarija bi grazzi t-biblija, il-mulej u għamija. Ibirka jinti fost il-nisa, u birek il-frott Tal-ġufti għak ġesu. Qadisa Marija Malta Tobalina Mitibbi. Issa u fissija tal-Qur'an. Amen. Isliema lik Marija bi grazzja mimlija. Il-mulej huwa miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u bierek il-frott tal-ġufti għak ġesu. Qadisa Marija Malta Tobalina Mitibbi. Issa u fissija tal-Qur'an. Amen. Isliema lik Marija bi grazzja mimlija. Il-mulej huwa miegħek. Ibirka inti fost in-nisa u birek il-frott tal-ġufti għal ġesu. Qadisa Marija Malta Tobalina Mitibbi. Issa u fissija tal-Qur'an. Isliema lik Marija bi grazzja mimlija. Il-mulej huwa miegħek.
imbirek la inti fost il-nisa u imbirek il-frott tal-ġufti għal-ġifti. Għadisa Marija u Marla, Topalina, Bitimbi, Sessa u Bessija, Tal-Mautana, Amen. Isri Marik Marija, bi grazie primlija, il-mulej u għamija. Imbirek la inti fost il-nisa u imbirek il-frott tal-ġufti għal-ġifti. Għadisa Marija u Marla, Topalina, Bitimbi, Sessa u Bessija, Tal-Mautana, Amen. Isri Marik Marija, bi grazie primlija, il-mulej u għamija. Ibirka inti fost il-nisa u birka il-frott tal-ġufti għal-ġifti. Għadisa Marija u Marla, Topalina, Bitimbi, Sessa u Bessija, Tal-Mautana, Amen. Ibirka inti fost il-nisa u birek il-frott tal-ġufti għal-ġifti. Għadisa Marija u Marla, Topalina, Bitimbi, Sessa u Bessija, Tal-Mautana, Amen. Ibirka inti fost il-nisa il-mulej u għamija. Ibirka inti fost il-nisa u birek il-frott tal-ġufti għal-ġifti. Għadisa Marija u Marla, Topalina, Bitimbi, Sessa u Bessija, Tal-Mautana, Amen. Isri Marik Marija bi grazzi primlija, il-mulej u għamija. Ibirka inti fost il-nisa u birek il-frott tal-ġufti għal-ġifti. Għadisa Marija u Marla, Topalina, Sessa u Bessija, Tal-Mautana, Amen. Il-mulej u għamija. Ibirka inti fost il-nisa u birek il-frott tal-ġufti għal-ġifti. Għadisa Marija u Marla, Topalina, Bitimbi, Sessa u Bessija, Tal-Mautana, Amen. Għadisa Marija u Marla, Topalina, Bitimbi, Sessa u Bessija, Tal-Mautana, Amen. Missiru l-ben u l-Spiritu Santo. Gifti minbidu s-sawdeja u kibaldeja u nadeja. Amen. Marija Santissima, urina l-intijomna, għalik jizmat tal-bdana, ġessu li twila tal-ina, rritiku u b'nida. Oġessu tija, jaffrinna d-dubitna, ħarisna minn-nar tal-infern. Ul-ġenna l-erbiħ kolla, specialment dawk li għandu bżon. Bleħen wieħed u bajta wahda, flimkien bħala knisja wahda, inkantaw s-salve Reġina. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, espes nostra salve. A te clamamus, exules filii Eve, a te suspiramus, gementes et plentes, in a lacrimarum valle. Et ergo, advocata nostra, illos tuos, misericordies oculos, ad nos convertes. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis, post hoc exilium, ostende. Skont il-fema tal-Papa tagħna Franċesko u tal-Knisja. Missierna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikollu trid intek fis-sema kda fl-art. Ħobza dak li huma dina aħfrinna dubietna bħalma nafluna ħati għalina. La daħanniex fi tiġri tiżleħ l-Islam id-dinja minn. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbirka int fost il-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak ġismu. Għadisa Marija u Marla, Topalina, Bitimbi, Sessa u Bessija, Tal-Mautana, Amen. Gloria lill-Missier, lill-Iben u l-Spiritu Santu. Imbidu issa u dejjem, Amen. Għalli tolbu għall-irwieħ li hemm fil-Purkatorju. Niftakru fil-mejtin tagħna. U nitolbu l-Madonna biex tfittex tmur il-Purkatorju u ttellaħhom il-ġenna magħha. Għatijhom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Dawn dejjem jistrieħu fil-paċ.
Għati jom mulej il-mistriħ ta' dejja. Jistriħu fil-paċi. Għati jom mulej il-mistriħ ta' dejja. Jistriħu fil-paċi. Verġ di pura qabel it-tweli. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Verġ di pura waqt it-tweli. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Verġni pura wara t-weli. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu wilqat tal-btana. Missir eternalla. Ibnalla li fdejt id-dinja. Spirtu mqaddes alla. Trinità mqazza alla wieħed. Imqazza Marija. Imqazza Malla. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Om ta' Kristu. Om il-Knisja. Om tal-grazzja talla. Om li zett safja. Om li zett nadifa. Om muxebba. Om bla teba. Om li tissuq l-imħabba. Om tal-ħaġer. Om tal-parir it-tajjeb. Om ta' min ħalaqna. Om ta' min salvana. Xebba kollu kaqal. Xebba li tissuq kull qima. Xebba li tissuq kull fuħrija. Xebba kollu kseta. Xebba kollu knina. Xebba dejjem marbuta malla. Mera tal-qdusija. Tron tal-erf. Bidu tal-ferħtana. Amara tal-Ispirtu Santu. Amara ta' kull grazzja. Amara ta' kull tiba. Warda mistika. Torri ta' David. Torri ta' lavori. Dar ta' d-deb. Arka ta' rab tal-ġdida. Bib ta' s-sema. Kewba ta' fil-ħodu. Saħħa tal-morda. Ken tal-medimbin. Farraċ tal-imniktin. Ajnuna tal-insari. Sultana tal-anġli. Sultana tal-patriarki. Sultana tal-profeti. Sultana tal-apostli. Sultana tal-martri. Sultana tal-konfessuri. Sultana tal-verġni. Sultana tal-qaddisin kollha. Sultana mnisna minn għall-ewwel teba. Sultana mdella s-sema. Sultana tal-Rużarju Mqaddes. Sultana tal-ħolqin kollu. Sultana tal-familja. Sultana tal-Borg in-Nadur. Sultana tal-paċi. Ħaruf talla li tneħħidnu bit tad-dinja. Ħaruf talla li tneħħidnu bit tad-dinja. Ħaruf talla li tneħħidnu bit tad-dinja. Itlob għalina qaddisom Malla. Nitolbu, u Alla li rridli mat-ħabbira tal-anġlu, li bentijek isir bniedem fil-ġuf tal-veġni mqazza Marija. Għatina nitolbu klinna li nisqarru Malla. L-inkunu mejjuna dejjem il-dalb taħħa, b'Kristu Jesuna, Amen. San Michele Arkanġlu, bidħol għalina fit-taqbida, kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u l-qassis tax-xitan. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, u inti l-aqwa fost it-tajja tas-sema. Tista' bil-qawwa tagħna fil-qiegħ tal-infern ix-xitan, u l-ispirti ż-żina l-oħra li jġerew fid-dinja għat elfin tal-irwieħ, Amen. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispirtu Santu. Amen.